Warku btejna qoddim Ġesu sagramentat, naduraw bil-qalb kollha u nagħmlu l-attijiet. U lejja nemmen fih kollok verità, u lejja nitma' fih kollok ħniena, u lejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, u lejja nindem għax rextek u offendejtek kollok tieba, u lejja nqaddes ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok qdusija. Insieħbu lil Sidna Ġesu fil-vjaġġ li jagħmel mingħand Pilatu sal-Kalvarju u immobi bis-salib. U nitolbuh li jħeġġeġ qalb tagħna bin-nar tal-imħabba tiegħu u jagħtina d-dawl biex narfu nimmeditaw id-batija u l-mewt tiegħu. Nitolbu għall-Knisja mqazza, għal paċi fid-dinja, għal konverżjoni tal-midinbin, għal perseveranza tat-tajbin, għal proxmu tagħna kollu għas-suffraġġju tal-irwieħ tal-purgatorju. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, u lejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubiet nagħtina. Nadurawk u Ġesu nberkuk. Nikkonsidraw fl-ewwel stazzjon meta Sidna Ġesu kien ikkundannat għal mewt bl-ħtija. Nitolbuk Ġesu għal merti tad-disprezz li għamlulek u għall-umiltà tiegħek li rid tirċievi s-sentenza tal-mewt, tirxox tar-ruħ tagħna mill-mewt tad-dnub u teħlisha mill-qilla tal-ħaq tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet qaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubiet nagħtina, nadurawk u Ġesu nberkuk. Nikkonsidraw fit-tieni stazzjon meta Sidna Ġesu ppreżentawlu s-salib u Ġesu għal imħabba li ġibinna aċċettaħ bil-ħlewwa. Nitolbuk Ġesu għal merti ta' dal-istazzjon, għatina l-grazzja li naċċettaw bil-ferħ l-hemm u slaleb li tibatilna marbutin mar-rieda mqazza tiegħek. Missierna li inti fis-smawiet qaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubiet nagħtina, nadurawk u Ġesu nberkuk. Nikkonsidraw fit-tielet stazzjon meta Sidna Ġesu kien tila l-Kalvarju u waqa' l-ewwel darba l-wiċċu fl-art taħt is-salib. Nitolbuk Ġesu għal merti tal-ewwel waqa' tiegħek, għatina l-grazzja li qatt ma naqgħu fl-ebda dnub mejjed u lanqas venjal għal tal-apposta. Missierna li inti fis-smawiet qaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubiet nagħtina, nadurawk u Ġesu nberkuk. Nikkonsidraw fir-raba' stazzjon meta Sidna Ġesu kien tila l-Kalvarju u ltaqa' ma' Ommu Marija Santisma u l-lut b'kefrija kbira ferquhom minn xulxin. Nitolbuk Ġesu għal dan id-dulur, għatina l-grazzja li ġurnata magħkom niltaqgħu fil-glorja tal-ġenna. Missierna li inti fis-smawiet qaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu, mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubiet nagħtina, nadurawk u Ġesu nberkuk. Nikkonsidraw fil-ħames stazzjon meta Sidna Ġesu kien tila l-Kalvarju u ġimej u minn xmuni ċ-Ċirinew jerfa' s-salib. Nitolbuk Ġesu għal merti ta' dan il-vjaġġ ta' tant batija, għatina l-għajnuna biex ngħaddu l-qudiem fil-emil it-tajjeb u fih nipperseveraw sal-aħħar. Missierna li inti fis-smawiet qaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina, nadurawk o Ġesu imberku. Nikkonsidraw fis-sitt stazzjon, meta sidna Ġesu kien tila l-Kalvarju u ltaqa' mal-Veronika li resqet ix-xuttat il-wiċċ imqaddes tiegħu u Ġesu ħalla xbija tiegħu fil-velu tagħha għat-tifkira tagħna. Nitolbuk Ġesu għall-merti tal-araq u d-dem tiegħek, stampa f'qalbna l-passjoni u l-mewt tiegħek biex ikonna l-qawwa li nelbu l-edewa kollha ta' ruħna. Missierna li inti fis-smawiet qadis ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina, nadurawk o Ġesu imberku. Nikkonsidraw fis-seba' stazzjon, meta sidna Ġesu kien tila l-Kalvarju u waqa' tieni darba l-wiċċu fl-art taħt is-salib. Nitolbuk Ġesu għall-merti ta' dbatija li batejt taħt is-salib. Għatina l-grazzja li dejjem noħorġu rebbiħin mit-tiġrif kollu tal-ġisem, tad-dinja u tal-għadu bħalma wednik fil-mamudija. Missierna li inti fis-smawiet qadis ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina, nadurawk o Ġesu imberku. Nikkonsidraw fit-tmien stazzjon, meta sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u ltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem u kif bdew jitħassru u jibkuh Ġesu qalilhom, tibkux lili, ibku lilkom u lulietkom. Nitolbuk Ġesu għall-merti ta' din il-moħqrija li siltet id-dmuħ. Għatina l-grazzja li nibku l-iżbalji tagħna tal-imoddi u għalli ġejna jgħixu ħajja li bija nagħtu gostu glorja lilek. Missierna li inti fis-smawiet qadis ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina, nadurawk o Ġesu imberku. Nikkonsidraw fid-disa stazzjon, meta sidna Ġesu kien tira l-Kalvarju u waqa' tielet darba l-wiċċu fl-art taħt is-salib. Nitolbuk Ġesu għall-merti tad-debolizza li ġarrab taħt is-salib. Ikkonfortana fid-debolizzi tagħna u għatina l-grazzja li qatt ma nżidu noffendu. Missierna li inti fis-smawiet qadis ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina, nadurawk o Ġesu imberku. Nikkonsidraw fil-10 stazzjon, meta sidna Ġesu wasal fuq il-Kalvarju u l-lut qabdu fih u neżgħuh il-libsa li kienet mwaħla mal-pjagi tal-ġisem imqaddes tiegħu. Nitolbuk Ġesu għall-merti ta' din it-tbatija, neżżana mill-fruwa, mill-imħabba ħażina tagħna nfusna u l-pjaċiri tad-dinja u li bbisna bl-umiltà u l-qdusija. Missierna li inti fis-smawiet qadis ismek tiġi saltnatek ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħinna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina. Naduraw ko Ġesu imberku. Nikkonsidraw fil-11 il-stazzjon. Meta l-Sidna Ġesu kmandaħ jimtet fuq is-salib. U Ġesu obda sakemm samruh bl-imsiemer għal dnubietna. Nitolbuk Ġesu għal-merti tal-obbedjenza tiegħek. Għatina l-grazzja li nkunu dejjem obbedjenti f'dak kollu li huwa l-glorja tiegħek. Bissirna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltnatek, kun li trid inti kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħinna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina. Naduraw ko Ġesu imberku. Nikkonsidraw fit-12 il-stazzjon. Meta Sidna Ġesu għolleħ mislub ben żewġ ħalelin. U wara 3 sigħat ta' agonija Ġesu miet fuq is-salib. Nitolbuk Ġesu għal-merti tal-agonija u l-mewt tiegħek. Għatina l-grazzja li mutu għad-dinja u għalina nfusna biex inkunu kolna tiegħek u nagħmlu mewta tajba bħal m'għamel il-ħallil it-tajjeb. Missirna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħinna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina. Naduraw ko Ġesu imberku. Nikkonsidraw fit-13 il-stazzjon. Meta l-Sidna Ġesu niżluh mis-salib u qeduh fil-ħdan ta' Ommu Marija Santisma. Nitolbuk Marija Santisma għal-merti tad-doluri tiegħek. Itlob għalina. Waqlalna s-soba u l-indiema perfetta ta' dnubietna u l-perseveranza sal-aħħar fil-grazzja ta' ibnek Ġesu. Missirna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħinna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina. Naduraw ko Ġesu imberku. Nikkonsidraw fl-14 il-stazzjon. Meta l-Sidna Ġesu ħaduh mill-ħidan ta' Ommu Marija Santisma u difnu f'qabar ġdid. Nitolbuk Ġesu għal-merti tal-mewt u d-difna tiegħek. Għatina l-grazzja li nġeddu ħajja ġdida, b'qalb safja u sinċira, u li spiss nirċevuk sagramentalment fis-sider tagħna biex ruħna dejjem tgħix fil-grazzja tiegħek. Missirna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħinna għalina u l-maħfra ta' dnubietna tina. Nirringrazzjaw l-Alla bil-qalb kollha minn kemm grazzi u ġiet għamlilna matul ħajjitna u li għamilna dil-vija sagra l-glorja tiegħu. Naduraw l-ewwel pjaga. Missirna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Naduraw it-tieni pjaga, missirna li inti fis-smawiet għaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-semek da fl-ard.
Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Naduraw it-tielet pjaga, missirna li inti fis-smawiet għadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Naduraw ir-raba pjaga, missirna li inti fis-smawiet għadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Naduraw il-ħames pjaga, missirna li inti fis-smawiet għadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet għadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid inti kif is-samek da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fil-paċi. Salve Reġina f'ġieħ id-doluri ta' Marija Santissima. Sultana tal-Nira. Slim għalik li l-ek inajtu għalli xaħna t-torufnati u li tev. Ilek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dal-wiet ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnien. Urina wara dan turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. Oħanina, o Pija, o Ħelwa, Verġni Marija, tlopalina għaddisom Malla, xikun jistoqilna dak li wedna Kristu.